20 ħadd ta' matul is-sena. Sena B. L-ewwel qari. Qari mill-ktieb tal-Proverbji. L-erf bena d-dar tiegħu. Waqqaf is-seba' kolonni tagħha. Qatel il-bejjem imsemna. Ħejja l-imbit u l-mejda tiegħu. U bat il-qaddejja jxandru l-istedina minn fuq l-imkejjen olja tal-belt. Minu ċkejken ħajjiġi għandi. U l-minnu bla moħ jajdlu. Ejja u kulu l-ħobs tijaj u jxorbu l-imbit li ħejjaj talikom. Warbu l-bluħat taqom u teħxu u timxu l-qoddim fl-aqal. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajr lill-Alla. Psalm responsorjali. Ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej. Kulħin inbirek il-mulej. Tifħiru dejjem fuq fommi. Bil-mulej tiftaħar ruħi. Jisimgħu l-fqajrin u jifirħu. Ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej. Ibżaw mill-mulej għad-disin tiegħu. Xejn ma jonqsu minn jibża minnu. Is-setana jiftaqru u jbatu l-ġuħ. Min ifittex lill-mulej xejn ma jkun jonqsu. Ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej. Ejjew wulidi, isimgħu lili. Jiena l-biża tal-mulej nallimkom. Min hu l-bniedem li jħobb il-ħajja u jixtieq jara omru kollu rizq. Ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej. Ħares il-sinek mill-ħażen u xuftejk minn kliem il-qerq. Dbiegħt mill-ħażen u għamel it-tajjeb. Fittex is-sliem u imxi warajh. Ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej. It-tieni qari. Qari mill-Littra ta' San Pawl Apostlu lill-Efesin. Ħuti, Qisu sewwa kif iġġibu ruħkom, mhux bħal nies bladen, iżda bħal nies qorrif li jgħożżu żmien. Għaliex ħżiena u maljem, għalhekk tkunux bla għaqal, imma fittxu x'inhi r-rieda tal-mulej. U tiskrux bl-imbit li fihem ħajja bla l-ġim, iżda mtlew bl-ispirtu. Kantaw flimkien salmi, innijiet u għana spirituali. Kantaw u għannu minn qalbkom lill-mulej. Roddu dejjem ħajr għal kollox lill-Alla u l-Missier f'isem sidna Ġesu Kristu. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajr lill-Alla. Ġismi u jixrob demmi jibqa' fija u jiena fih. Evangelium skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lin-nies: Jiena hu l-ħobs il-ħaj li niżel mis-sema. Jekk xi ħadd jiekol minn dan il-ħobs jgħix għal dejjem. U l-ħobs li jiena nagħti huwa ġismi
għal-ħajja tad-dinja. Fuqek il-Lut tlewmu bejnietom u bdew jgħidu: kif jista' dan jagħtina ġismu biex nikluh? Mela Ġesu qalilhom: tassew tassew ngħidilkom, jekk ma tiklux il-ġisem ta' bin il-bniedem u ma tixorbux demmu, ma jkollkomx il-ħajja fikom. Min jiekol ġismi u jixrob demmi għandu l-ħajja ta' dejjem u jiena nqajmu mill-imwiet fl-aħħar jum. Għax ġismi huwa tassew iker u demmi u tassew xorb. Min jiekol ġismi u jixrob demmi jibqa' fija u jiena fih. Bħalma batni l-missier li hu ħaj u jiena ngħix b'missieri, hekk ukoll min jiekol lili u wkoll jgħix bija. Dan huwa l-ħobż li niżel mis-sema, mhuwiex bħal dak li kielu mis-sirijietkom u mietu. Min jiekol dan il-ħobż jgħix għal dejjem. Il-kelma tal-mulej: tifħir lilek, Kristu.